Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jagħmel pressjoni fuq il-kwistjoni tad-dawl wara li ma sar ebda investiment min-naħa tal-Gvern. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel fin-Naxxar fejn tkellem mal-ħaddiema u r-residenti li ġew affettwati mill-tuħ tad-dawl li laqat lil din il-lokalità fl-aħħar jiem. Jakkumpanjaw kien hemm id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Graziella Gallia, Ivan Castillo u Claudette Buttigieg. Ma' din iż-żjara Bernard Grech intaqgħu wkoll ma' ħaddiema tal-Enemalta li kienu qegħdin jaħdmu sabiex jirranġaw xi ħsarat li żviluppaw fil-cables tad-dawl u rringrazzjahom tax-xogħol li qegħdin jagħmlu sabiex il-provvista tal-elettriku terġa' tiġi lura kemm jista' jkun malajr. Diversi sidien tal-ħwienet, residenti u ħaddiema oħrajn li tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista spjegaw kemm kien kbir l-impatt tal-tuħ tad-dawl hekk kif kellhom jarmu ħafna ikel u minkejja li kienu bil-bibien magħluqin xorta ridu jħallsu l-kera u spejjeż oħra. Saħansitra kien hemm ħaddiem li qal li jekk jibqgħu sejrin hekk ikun hemm ċans jkollhom jagħlqu l-ħanut tagħhom għal kollox. Dan apparti li xi ħwienet kellhom ukoll jikru l-generators. F'kummenti lin Net News Bernard Grech semma kif l-investimenti kien meħtieġ isir min-naħa tal-Gvern ma sarx minkejja li l-Labor ilu 10 snin fit-tmexxija. Imma dana kollu il-Gvern jibqa' ma jridx jammetti li għandu problema, li għandu kriżi nazzjonali, ma sejjaħx lanqas emerġenza nazzjonali kif jiena sejjaħt li jagħmel il-bieraħ u allura jfisser il-Gvern ma jridx, Robert Ibela ma jridx jgħin lill-anzjani tagħna, ma jridx jgħin lill-residenti tagħna, ma jridx jgħin lin-negozji tagħna. Meta inti kollok allura sejħa ta' emerġenza nazzjonali tkun qiegħed tpoġġi riżorsi kollha tiegħek għad-dispożizzjoni ta' dawk li għandhom bżonn. Apparti li l-Partit Nazzjonalista appella lil gvern biex jiddikjara stat ta' emerġenza nazzjonali, provda wkoll diversi soluzzjonijiet għal problemi li qegħdin jaffaċċjaw in-nies. Li jkun hemm is-soldati, il-pulizija u kull min b'xi mod jista' jgħin jiġi deployed biex allura ngħinu lil dawn il-persuni. Ikun jistgħu allura b'aktar linji tat-telefon diretti iċemplu n-nies biex isaqsu għall-għajnuna biex jingħataw l-għajnuna meħtieġa biex anke jinfetħu l-ispazji pubbliċi, l-binijiet pubbliċi li fihom l-arja kondizzjonata biex fihom jilqgħu il-persuni li huma affettwati. Intant minħabba l-tuħ tad-dawn ħafna residenti naxxarin spiċċaw joħorġu bil-karozzi bil-lejl sabiex joqogħdu fl-air condition jew imorru għand xi qarib tagħhom dan apparti li xi lokalitajiet intlaqtu wkoll minn tuħ fil-provvista tal-ilma.